L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin jinsab ddiżappuntat ferm bin-nuqqas ta' rispett lejn il-liġijiet min-naħa tal-Prim Ministru Robert Abela. Dan wara l-fattività tal-Gvern li saret il-ġimgħa filgħodu f'Santa Luċija, Abela ma kienx liebes maskra protettiva meta kien qed jirrispondi għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Fi sqarrija l-IGM qal li waqt din l-attività setet faċilment inżammet id-distanza soċjali. Iżda dan ġie għal kollox injorat mill-Prim Ministru Robert Abela innifsu. Dan fis-sfond ta' ċifri li jaqbżu il-100 persuna infettat bil-COVID kuljum. Sitwazzjoni prekarja fejn hemm l-eżerċizzju tal-contract tracing qed jaqalura u ekonomija li qed bati. Dan apparti żieda qawwija fir-rata ta' mwiet fl-aħħar ġimgħat. Skont l-avviż legali, it-tneħħija temporanja ta' maskri tal-wiċċ għandha tkun permessibbli waqt taħdidiet uffiċjali fil-pubbliku, iżda fejn tinżamm distanza fiżika ta' mill-inqas 2 metri bejn l-individwi. Sitwazzjonijiet fejn inti l-maskla tista' titneħħa temporanjament. Meta jkun hemm official public speaking, però importanti ħafna li jkun hemm distanza għall-inqas ta' 2 metri wkoll mill-udjenza. L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin qal li f'din is-sitwazzjoni partikolari din id-distanza ma nżammitx mill-Prim Ministru li għandu dmir illi jagħti l-eżempju. Fid-dawl ta' dan kollu l-Istitut jesprimi solidarjetà ma' kull ġurnalist f'waqt jissimpatizza ma' dawk li jħossu li fejn il-miżuri meħtieġa ma jistgħux jinżammu il-ġurnalisti m'għandhomx jattendu. L-IGM tappella lill-unions sabiex jieħdu nota ta' din il-kwistjoni u jagħtu direttivi meħtieġa lill-membri għal ġid u s-saħħa tagħhom.